Il-miri għat-turiżmu f'pajjiżna għal din is-sena mhux biss intlaħqu, imma saħansitra nqabżet iċ-ċifra b'22%. Matul iż-żjara lejliet il-miliet li jagħmel il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo f'waħda mill-lukandi f'San Ġiljan, innota kif il-ħidma li saret waqt li turiżmu kien wieqaf mad-dinja kollha ħalliet effett pożittiv ferm. Ix-xejriet li qegħdin naraw għal dan il-miliet ikomplu jibnu fuq is-suċċessi li rnexxilna niksbu matul din is-sena li għaddiet. Tlaqna s-sena b'target ta' 1,800,000 turist, meta fil-verità sal-aħħar ta' Diċembru ħajkunu ġew f'pajjiżna 2,200,000 turist. B'reazzjoni għal din l-aħbar il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef qal li qed iħares il-quddiem biex dan l-andament jibqa' kontinwu u saħansitra jiżdied. Fil-fatt qal ukoll li l-ħidma se jaffukata fuq diversifikazzjoni lil mill-kontinent Ewropew. Il-pass li jmissu li nkomplu nifirxu il-ħidma tagħna, nkomplu naħdmu sabiex niftħu swieq ġodda, speċjalment dawk imbeda, nkabru il-turizmu mill-Amerika, mill-Vant Nofsani, mill-Awstralja, mill-Asja, ħalli jkollna diversifikazzjoni tat-turizmu li jiġi lejn pajjiżna, sabiex ma nkunux dipendenti fuq grupp ta' pajjiżi jew reġjun partikolari li se ntlaqat minn ħafna affarijiet bħal gwerra, problemi ekonomiċi u oħrajn. Is-Sur Mikallef tem jirringrazzja lil kull ħaddiem li ta' semu għaliex dawn ir-riżultati nkisbu b'ħidma kollettiva.